Lid tal-ħadid huwa ktieb dwar lid soda ta' Gowler. Din ir-rokna se tlaqqana ma' Marija Borġ Cremona li faslet dan il-ktieb ħelu flimkien mal-Gowler Xavier Darmanin. Għażilt li nagħmel biografija għax nemmen li kulħadd għandu storja li jista' jirrakkonta u jista' jesprimi dak li jkun. Kulħadd għandu storja differenti, b'modi differenti, kulħadd għandu xi jitgħallem mill-istejjer ta' ħaddieħor u naħseb il-biografija tiegħi hija assoċjata ovvjament mal-isports u aħna peress li jiena naħdem mal-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu f'dan il-qasam ukoll għax qiegħed bħala Sports Literacy Resources Leader, hemmint li jekk nagħmel biografija li tkun adattata wkoll biex jaqraw tfal għax dak l-iskop tiegħi biex il-daw it-tfal naspirhom ukoll illi fil-ħajja tagħhom ħajltaqgħu ma' diversi ostakli, però bid-determinazzjoni, brida tajba u b'dak kollu li tiltaqa' magħhom tista' xorta tilħaq il-ħolm tiegħek. U naħseb kienet okkażjoni tajba illi apparti l-kodba l-oħra u r-riżorsi li noħolqu bil-Malti li għandhom x'jaqsmu mal-isports jiena flimkien ma' sħabi bis-saħħa tal-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, naħseb kien il-mument ukoll li niddedika ktieb ukoll b'dak kollu li għamilt fil-karriera tiegħi, karriera li ovvjament waslitni għal dak kollu li kont noħlom fih meta kont żgħir. U naħseb hija xi ħaġa ta' sodisfazzjon li għalkemm għamilta għall-tfal biex jistgħu jaqrawha, però nemmen illi kull min ħajaqraha din il-biografija li ovvjament hemm ħafna iktar forsi xi affarijiet li jiena nista' ngħid, però qed l-affarijiet li huma neċessarji biżżejjed lil dak li jkun ukoll nista' naspirah biex il-ħolm tiegħu jista' jwettqu wkoll f'realtà. Bħalissa din noħolqu aktar xogħlijiet għax nemmnu li hawn bżonn kbir u għawaġġ kbir għall-riżorsi bil-Malti dwar l-isport, speċjalment dwar il-futbol. Tqajna ma' ħafna tfal li jħobbu l-futbol u għalhekk u parti minn xogħolna wkoll li noħolqu riżorsi bil-Malti stejjer dwar il-futbol għat-tfal Maltin. Rrid nagħmel xi ħaġa differenti, ridna nagħmlu xi ħaġa differenti u peress li l-iktar ukoll li rrid norqod anke l-itfal, rrid nagħmlu forma ta' scrapbook fejn jiena jkun hemm ħafna mill-cuttings, ritratti, tpinġijiet tiegħi ta' meta kont żgħir biex bekk jolqot il dak li jkun mhux biex tara dik il-ħafna kitba u anke forsi dak li jkun li ma jħobbx jaqra daqshekk bl-istamp li jkun ra jkun ġamel kuraġġ biex b'dak li qed jara wkoll jieħu iktar informazzjoni permezz tal-kitba. U naħseb nħossni sodisfatt ukoll bil-finishing kif il-ktieb ġi ukoll fl-aħħar maqut u naħseb nemmen illi għandu jintoġob ukoll għal kull udjenza għax huwa ktieb b'differenzi, autobiografija ma b'mod differenti mill-soltu forsi li naraw għax kif ġa rimarkajt huwa magħmul bħala scrapbook. Il-ktieb huwa mirat għal tfal li huma fir-raba' u fil-5 sena tal-iskejjel primarji għaliex naħdmu l-aktar ma' dawk l-etajiet aħna u xaqna noħolqu aktar riżorsi bil-Malti li huma anke dwar il-futbol għal tfal ta' dawn l-etajiet. Domt madwar 13-il sena nilab man-nazzjonal. Waqaft meta kelli 28 sena. Stajt labt aktar żmien u rbaħt aktar onuri u titli, imma aktar importanti minn hekk, irbaħt ir-rispett ta' sħabi, il-plejers, coaches u nies oħra involuti fix-xena tal-futbol lokali. Nemmen ħafna fir-rispett, għalija huwa valur fundamentali li għadni noss għall-ġurnata u nipprova ngħaddih kemm l-itfal tiegħi kif ukoll l-itfal li nħarreġ fil-logħba tal-futbol u fil-programm bil-qari u l-kitba niskorja tal-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.